L-Awtorità tax-Xandir wieġbet għal fatti skorretti miktuba f'rapport li għamlet l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa. Din l-organizzazzjoni tħares ukoll il-proċessi elettorali madwar id-dinja u f'rapport li ħejjiet dwar l-elezzjoni ġenerali f'Malta tas-sena l-oħra akkużat lill-Awtorità tax-Xandir Maltija li kienet passiva tul il-kampanja elettorali. Madankollu permezz ta' ittra mibgħuta lill-istess organizzazzjoni u lill-midja, l-Awtorità tax-Xandir uriet biċ-ċar li għall-kuntrarju ta' dak li ntqal hija kellha rwol attiv ħafna biex tħares li jkun hemm bilanċ fuq il-mezzi tax-xandir waqt il-kampanja elettorali. F'rapport li ħejjiet il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tax-Xandir Dr. Joanna Spiteri saru diversi osservazzjonijiet bażiċi li ġew rapportati b'mod żbaljat mill-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa. Fost l-oħrajn f'Malta hawn 10 stazzjonijiet tat-televiżjoni u mhux 7 kif irrapportat mill-Organizzazzjoni Internazzjonali. Il-kap eżekuttiv wieġbet ukoll dwar l-akkuża li għamlet l-organizzazzjoni li skonta matul il-kampanja elettorali li għaddiet ma ġew imposti l-ebda multi fil-konfront ta' xi mezzi tax-xandir. Hawnhekk l-Awtorità tax-Xandir qalet li dan mhux minnu u kif jixhed dokument li bagħtet l-istess awtorità multi minħabba nuqqas ta' bilanċ ġew imposti fuq stazzjonijiet politiċi. L-Awtorità tax-Xandir żiedet tgħid li matul il-kampanja elettorali li għaddiet kif dejjem għamlet kellha diskussjonijiet mal-istazzjonijiet biex kulħadd jobdi id-direttivi favur bilanċ assolut.